Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. J.J. Camilleri kien romanzier modern u kien magħruf ukoll bħala riċerkatur notevolment fl-istorja u l-edukazzjoni. Wara snin twal ta' impenn letterarju b'kitbiet ta' romanzi u versi u affoka fuq kitbiet favur il-ġustizzja soċjali, il-libertajiet tal-bniedem u kontra l-faqar, id-diskriminazzjoni u l-intolleranza. Kien għalhekk li dawn in-novelli nataw lil Dr. Steve Borch bilan li jiġu ippubblikati. Dawn il-novelli inkitbu madwar 40 sena ilu u jagħtu xhieda tal-istampa soċjali ta' Malta kif ra l-kittieb. Min iħobb kitba ta' livell tal-isim Malti għandu jos dan il-ktieb li għadu kif ħareġ mill-SKS. Fil-qalba tiegħu flejl sħuni dellek u stejjer oħra huwa ġabra ta' novelli b'tema neorealistika kontemporanja Maltija fejn it-titlu nnifsu jispjega l-iskumdità li tħoss fis-sajf meta bil-ħerqa tħoss li għandek tqaxxar ġismek sabiex teħles mit-tidlik. L-awtur jarrafna li għadu magħna fil-bidla fil-ħajja tradizzjonali Maltija, fil-valuri nsara maġuna tul sekli sħaħ ta' twemmin superstizzjuż u l-qagħda soċjali tal-Maltin li kienet mimlija inġustizzji fost oħrajn. J.J. Camilleri dedika ħajtu għall-edukazzjoni. Fuq quddiem kien ipoġġi lil dawk li l-iżjed li jaqgħu lura u dejjem rabat flimkien l-impenn ċiviku, edukattiv u letterarju tiegħu.